Traffiku f'Malta, problema li esperjenza kulħadd, għalkemm għal uħud it-traffiku u perċezzjoni, kif qalet rappreżentant tal-gvern fil-jiem li għaddew, kien għalhekk li dan l-istazzjon ħareġ idur fit-toroq Maltin, u qbadna l-vjaġġ li mis-Saqqajja iwassalna lejn il-Belt Valletta. Hawnhekk ninsabu s-Saqqajja post minn fejn eluf ta' ħaddiema minn ħaddingli ir-Rabat li mtarfaw l-imdina jibdew il-vjaġġ tagħhom lejn ix-xogħol. Vjaġġ li f'ħinijiet mhux traffikużi jieħu madwar nofsija, imma kien fil-għodu ix-xejraq hija mod ieħor. Għalli kiko traffiku mux bizzejed, jissewi għaj kolom jiqfu kull ftit metri. Nisabu għawnek barra triq li tiħdok lejn taqali, biex wasanna sawnek kull ma minna għal inżilna n-nizla ta' s-saqqajja. Kifet taraw, wara li waqafna ħdejn il-roundabout, erġajna waqafna minħabba traffik lajt ġodda li installa Transport Malta. Soqna ftit metri u erġajna waqafna. Soqna biss ftit metri, biżna traffic lights ta' taqali u kif qed taraw warajja, it-traffiku diġà beda jinġema. Għadna kif qbiżna l-kappella li hawn barra taqali, traffiku totalment wieqaf. U nerġgħu nieqfu fejn l-Isptar Monte Carmeli. Naturalment, il-pjanti nħawluhom fl-arħinijiet tal-ġurnata. Wasalna ħdejn il-mitħna f'ħattard u sibna kollox blokkat. Waħda mill-ikbar problemi f'dinna r-rotta hija proprju din għall-junction ta' hawnhekk warajja triq li minnha jridu jgħaddu daw kollha li jkunu ġejjin min-naħa tar-Rabat, triq li fiha jaqsmu wkoll il-persuni li jkunu ġejjin min-naħa ta' Ħażebbuġ, persuni li jkunu ħirġin min-naħa ta' Ħattard u iktar l-isfel minn hawnhekk it-traffiku jerġa' jinġema' għal dawk il-persuni li minn hawnhekk ikunu jridu jaqsmu lejn naħa ta' Ħażebbuġ. Kellimna wkoll mawħud mis-sewwieqa f'din il-parti tar-rotta. Aħna fit-traffiku problema ta' kuljum għalik. Iya ħafna. X'ikem idum bejja tiegħek biex tasal sa destinazzjoni? Ħażebbuġ nasal għal Santa Venera u għandi tliet kwarti. Problema ta' kuljum u l-iktar ħaġa li forsi jistgħu jagħmlu hija fejn ir-roundabouts jagħmlu bniedem għal inqas tat-traffik li fuq għal żewġ minuti ħalli s-side streets joħorġu. X'ikem tieħu biex tasal destinazzjoni? Għandi sija u nofs jiena. Minn Ħażebbuġ għal ħamru, nerġa' mmollu lura d-dar. Ta' kuljum, għandi għara minn Ħażebbuġ sal imrieħel għandi 40-45 minutes tal-ħaġib. U speċjalment meta jkun żmien skejjer, meta ma kienu skejjer 5 minutes nasal. Kuljum iva, kuljum kwarta 20 minuta f'dil biċċa. Possibbli karozzi jitlu minnaħa l-oħra, hemmx tagħmel. Is-solta s-soltu minnha xogħol sal ma sa kwarta 20 minuti nitlaq fis-sitta. It-traffiku li jkun hawn fil-ħodu. Problema ta' kuljum. Jiena għal-Furjana biex nasal milt Ħażebbuġ sal-Furjana sija. Problema ta' kuljum. Kuljum, għandu jsir xi ħaġa hawnhekk. Għax ma jistax ikunu. Ma tantx huwa sabiħ, aħjar jagħmlu traffic lights hawn fil-kantuniera hu. Qatt ma jkun hawn traffic. Imma tmurux tgħidu l-ewwel traffic fit-triq. Illi ġej nofsija minn Ħażebbuġ mal-passek. Sieħbi tidax. Rotta ta' toroq dritti, ewlenin, biktar minn lejn waħda, li matula sawi għajkolom jiqfu wara kull ftit metri biex vjaġġ ta' nofsija jispiċċa jdum iktar minn sija.